Waqt id-dibattitu bejn Alex Borg u Adrian Delija li l-preżentatur Dione Borg sejħilha minflok diskussjoni, il-kandidat Alex Borg ftaħar li vvota fil-Parlament kontra bidliet fil-liġi tal-IVF. Qal li anke Adrian Delija vota bħalu kontra l-bidliet imresqa mill-Gvern biex aktar persuni jsiru ġenituri f'pajjiżna stess permezz ta' trattament tal-IVF. Kenna vot rigward l-emendi fl-IVF fejn anke jiena kont wieħed mill-ftit deputati flimkien anke Adrian u Marvan Bartolo tal-Mosta illi ivvotajna kontra dil-kwistjoni. Il-liġi tal-IVF li Borg u Delija votaw kontrija kien għaddija gvern ġdid immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela fl-ewwel mitjum wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Intant id-diskussjoni fuq temi li jolqtu n-nies bħall-IVF kienet iżolata ħafna, tant li l-kandidati spiċċaw jitkellmu fuq l-operat intern tal-partit fid-dawl tad-dejn ta' miljuni kbar li għandu l-partit. Wieħed qal li jrid jikkopja l-Partit Laburista u jkollu kap eżekuttiv. Liħor qallu ara ma ddajjefx lil Charles Bonello bħala segretarju ġenerali. Ir-rol ta' CEO tal-Partit Nazzjonalista, ir-rol ta' CEO illi fija niddistingwu x-xogħol tas-Segretarju Ġenerali mir-rol ta' CEO. L-ewwel ma naqbilx mal-ħabib tiegħi illi innaqsu s-saħħa u dak illi jagħti, dak illi huwa il-funzjoni ta' Segretarju Ġenerali ta' partit għax mal-min ma' snin u hekk jidher anke f'assoċjazzjonijiet oħra iktar moderni minn tagħna f'pajjiżi oħra li Segretarju Ġenerali huwa dak illi jieħu ħsieb il-partit per se. Imbagħad Alex Borg saħaq li jrid kap eżekuttiv biex jieħu ħsieb id-dejn tal-partit għax is-sitwazzjoni ili. Ir-rol ta' CEO ikun propju ir-rol finanzjarju. Illi inti nafu għandna realtà illi għandna sitwazzjoni finanzjarja illi